Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. Nilqakom għal din l-Ewkaristija l-aħwa. Illum hija lejliet is-solennità ta' trasfigurazzjoni tal-mulej, magħrufa aħjar bejnietna bħala il-festa tas-Salvatur. Fejn Ġesu jantiċipa il-glorja tiegħu lil Pietru, Ġakbu u Ġwanni. Jitolbu l-mulej matul din l-Ewkaristija ħalli aħna anke bil-motum li tagħna nippruvaw ikollna ngħixu dawk il-mumenti fejn il-mulej jurina il-glorja tal-imħabba, tal-ħniena tiegħu għalina. Ħalli fil-mumenti ta' prova, fil-mument ta' teħ il-qalb, ikonna fuqix nistrieħu u nserħu il-qalb tagħna. Il-qoddisa nofruha għal benefatturi tas-santwarju u ninfurmaw li l-ġabra li sassir hija l-ġabra tax-xahar għal bini tad-dar tal-irtiri li hija parti mis-santwarju tal-Madonna ta' Pina. B'dawn l-intenzjonijiet u b'din l-istedina l-aħwa nitolbu maħfra lill-Alla tan-nuqqasijiet u d-nubiet tagħna u ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emin u billi ħallej dmirijieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, il-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Ngħidu flimkien glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet, paċi fl-ard lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natu bġieħ. Radulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal btana. Int li qiegħed fuq il-lemejn tal-Missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, waħdek mulej, waħdek l-ola Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu, il-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, fit-trasfigurazzjoni glorjuża ta' ibnek il-waħdini, inti saħħaħt il-misteri tal-fidi bix-xhieda ta' missirijietna u b'mod tal-għaġeb u rejt minn qabel kif aħna insiru tas-sew ulied adottivi tiegħek. Għamel li aħna għaddejja tiegħek nisimgħu leħen ibnek il-għażiż biex jistħoqilna nsiru werrieta miegħu ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. Jien, Daniel, kont għadni qiegħed inħares meta tqedu xi tronijiet u wieħed xieħ fl-omor għad bil-qiegħda. Il-biesu abjad silġ u xuxtu bajda suf. Il-sna tan-nar it-tron tiegħu, nar iħeġġeġ ir-roti tiegħu. Xmarra ta' nar kienet għaddejja, ħirġa minn qudiemu. Eluf ta' eluf kienu jaqduh u 10,000 ta' għaxriet ta' eluf wieqfa qudiemu. Il-qorti għadet bil-qiegħda u l-kodba nfetħu. U bil-lejl der li qiegħed nara bħal iben ta' bniedem ġej misħab tas-sema li baqa' sejjer sax-xieħ fl-omor u resquh qudiemu. U taw ħakma, ġieħ u saltna biex lilu jaqdi kull ġens u poplu u l-sien. Ħakmietu ħakma l-dejjem li ma taddix u saltnatu li ma tinqeritx. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien il-mulej saltan u il-fuq mill-art kollha. Il-mulej saltan u il-fuq.
Il-mulej Saltan ħataqbes l-ard bil-ferħ u jifirħu l-ħafna gżejjer, sħab u dlamen madwaru, is-sewwa u l-ħaq is-sisien ta' tron tiegħu ngħidu flimkien il-mulej Saltan u il-fuq mill-art kollha. Ħaxxa ma jdubu l-muntanji quddiem il-mulej, quddiem is-sit tal-art kollha. Ixandru smewwiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha is-sebħ tiegħu ngħidu flimkien il-mulej Saltan u il-fuq mill-art kollha. Għax int mulej, int l-għoli, il-fuq mill-art kollha, ola ħafna mill-allat ngħidu flimkien il-mulej Saltan u il-fuq mill-art kollha. Qarri mit-tieni ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, aħna ma konniex qegħdin nibnu fuq ħrejjef maħluqa minn moħħna meta għarrafnilkom dwar il-qawwa ta' Sidna Ġesu Kristu u dwar il-miġġja tiegħu. Rajna bajnejna aħna stess il-kobor tiegħu meta hu ħaminan tal-mister ġeħ u seb. U leħen mit-tron glorjuż instama jgħid għalih, dan hu ibni l-għażiż tiegħi li bih jiena nitaxxaq. Aħna smajnieh dan il-leħen ġej mis-sema meta konna miegħu fuq il-muntanja mqazza u hekk għandna nwettqa aħjar il-kelma tal-profeti. Tagħmlu sewwa jekk toqgħodu attenti għalija. Hi bħal fanal li jagħti d-dawl f'post mudlam sa ma jibda jbexbex il-jum u f'qalbkom titla il-kewba ta' filgħodu. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr l-Alla jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. Dan hu ibni l-għażiż li fih sibt l-għaxqa tiegħi, isemgħu lilu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. 6 ijiem wara Ġesu ħamijaw lil Pietru, il-Ġagbu u lil ħoħ Ġwanni. Tellaħħom fuq muntanja għolja waħidhom u tbiddel qudiemu. Wiċċu sar jiddi bħax-xemx u lbisu sar abjad bħad-dawl. U derulhom Mosè u Elija jitħattu miegħu. Qabes Pietru qal lil Ġesu mulej kemm hu sew li aħna hawn. Jekk trid intella hawn 3 tinet, waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Kif kien għadu jitkellem, sħaba kollha dawl għattithom. U min ġo sħaba nstema leħan jgħid, dan hu ibni l-għażiż li fih sibt il-għaxqa tiegħi. Isimgħu lilu. Id-dixxiepli kif semgħu dan waqgħu wiċċhom fl-art mimlijin biża'. Ġersu resaq lejhom, messhom u qalilhom, qumu, la tibżawx. Huma refgħu għajnejhom u maraw lil ħadd ħlief lil Ġesu waħdu. Huma neżlejn minn fuq il-muntanja, Ġesu ordnalhom u qalilhom tgħidu lil ħadd b'din id-dera sa ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir. Meta niġu għal-festa tas-Salvatur, naturalment l-immaġini tagħna hux veru hija Ġesu, kollu dawl, Mosè u Elija u dawn il-3 apostli li kienu f'102 momenti oħra jassistu għal din ix-xena. Il-Knisja kull sena tippreżentalna
dan il-moment bħala festa liturġika importanti. X'inhu il-messaġġ ta' festa bħal din għalina illum? Fejn nixtieq nagħmel żewġ ħsibijiet l-aħwa ma rridx intawwal ħafna. L-ewwel ħsieb huwa meta Ġesu għex din l-esperjenza mal-apostli, mad-dixxipli tiegħu, kien il-moment fejn kien qed jippreparawhom. Kien il-moment fejn kien qiegħed jedukawhom, jimxi magħhom. Xi tfisser timxi wara Ġesu. U iktar ma kien jispjegalhom, inqas kienu jifhmu. Għar-reazzjoni ta' Ġesu, darba, 2, 3 tħabbira tal-mewt, 3 tħabbiriet tal-mewt. Ġesu jgħidilhom li bin il-bniedem ħajmut u huma jiddiskutu minnu l-kbir, minnu l-aqwa. U li Zebedew isma' poġġihom li taħud li ħsiebhom it-tfal tiegħi, wieħed fuq il-lemin, ħud li ħsiebhom ta' tfal. U Ġesu jibqa' miexi. Nafu x'ġara it-3 ijiem, bl-edukazzjoni kollha li għamlilhom Ġesu, bil-preparazzjoni kollha, bl-esperjenzi din waħda minnhom kollha abbandunaw. Wara l-aħħar ċena. Allura domanda li nagħmlu tgħid imma allura kien kollu għal xejn dan? Ħofor fl-ilma? Forsi iva, forsi le. Nafu illi meta San Pietru snin wara fil-ministeru jirritorna għal din l-esperjenza u jitkellem x'raw u x'sema' u kif ikkummenta fuqha mal-ewwel insara. Għaliex qed ngħid u nagħmel din l-ewwel riflessjoni? Għax ħafna drabi aħna l-esperjenza tagħna ma' Ġesu donnu kollu għal xejn fadi. Intom tipritkaw, aħna nisimgħu, intom tiżolqu u aħna niżolqu. U donnu kollu għal xejn. Iżda le. Għax kwalunkwe esperjenza spiritwali, anke jekk dak il-ħin tidher li mhix timmarkana, jekk aħna nkunu onesti, liberi, illum iż-żgħażagħ jgħidu bis-sens, ħajasti dawk il-momenti fejn tgħid jien fejn jinsejjer. Dieħla ġoħajt, dieħel ġoħajt, jew ħanikkalma ftit. Fejn hi sejra ħajt. Allora kwalunkwe esperjenza spirituali qatt ma hija għal xejn. Hija opportunità. Allura t-tieni ħsieb l-aħħar wieħed hija li ma hi dik il-vuċi illi jiena u int fil-ħajja tagħna qed nagħtuha prijorità. Nagħti kasa, qed noħodha bis-serjetà. Li min hi dik il-vuċi l-aħwa? Hawnhekk fejn tidħol il-maturità tagħna bħala nsara. Mhux li nkunu perfetti, le, li nkunu onesti. Li nkunu liberi illi tgħid minuta, hawnhekk naħseb irrid nirranġa xi ftit. U jkolli l-kuraġġ inħares fil-mera u ngħid le, hemm bżonn nirranġa. U hawnhekk l-aħwa fejn se tintlaq il-fidi tagħna. Qed ngħixu f'soċjetà li għandha ħafna sabiħ, inut noqogħdu nikkundannaw. Ma aħna naslu nkien billi nikkundannaw. Għandna ħafna soċjetà li definittivament qed ngħixu aħjar milli konna ngħixu 30, 40, 50, 60 sena ilu. Hija soċjetà li tpoġġina f'pożizzjoni li rridu niddeċiedu. Ma għadniex ngħixu f'soċjetà li kulħadd kien nisrani, li kulħadd kien imur il-Knisja. Ma għadniex.
Illum kull waħda, kull wieħed minna, x'deċiżjoni jien qiegħed nagħmel għal ħajti. U allura anki ċertu esperjenzi li jidhru li mhumiex jimmarkawna, l-esperjenzi mhumiex magics. L-esperjenzi spiritwali jekk isibu għalqa tajba, għalqa onesta, sinċira, waħdek tibda tgħid naħseb irrid noqgħod attent. Kif ġara lill-apostli wara l-esperjenza kważi jekk imsejħa fallimentari tal-passjoni. Wieħed biss baqa' miegħu li żar wieħed Ġwanni. U l-Ispirtu tal-Mulej reġa' ġabarhom. U x'ħin inġabru reġgħu ġeddu il-memorja ta' dak li rajna u smajna. U hemmhekk saret l-għażla bil-qawwa tal-Ispirtu. Dak li rajna u smajna, dak li aħna qegħdin inxandrulkom. Allura l-aħwa il-messaġġ tiegħi huwa sempliċi ħafna f'okkażjoni bħal din. Liema vuċi qed inħallija timlili il-qalb tiegħi. Hija l-vuċi tal-immedjat, issa l-aqwa li qiegħed sew jien, mhux kulħadd qed jagħmel illum, se toqgħod iġġibha bi kbira ta'. Jew inkella dik il-vuċi li tgħid liha. Jekk jien verament irrid ngħix ta' Kristjana, ta' nisranija. Iva, jien irrid nagħmel ċertu għażliet. Jista' jkun li ħajjitħqu bija. Fajn, jitħqu bija. Il-libertà tiegħi, il-maturità tiegħi, ix-xewqa li jien inkun jien mhijiex għall-beħ. Jien m'iniex oġġett li nitkaxkar, jien persuna. U rrid nimxi brasi il-fuq, mhux brasi baxxuta u ħaddieħor imexxini. U allura l-kwistjoni tagħna li nsara mhijiex kwistjoni ta' numru l-aħwa. No, hija kwistjoni ta' kwalità, hija kwistjoni ta' libertà personali. Hija kwistjoni li jien dak li nemmen ħanejxu. U dak li ngħix ħanipprova jirrifletti dak li nemmen. Allura għandna bżonnhom l-esperjenzi ta' trasfigurazzjoni, għandna bżonnhom dawk l-esperjenzi qawwijin, ekku l-Ewkaristija. Miraklu, il-qawwa tal-kelma, il-qawwa tal-ġisem u d-dem ta' Kristu. Esperjenza qawwija tas-sagrament tar-rikonċiljazzjoni tal-qrar, fejn jien lill-Mulej inġiblu container ta' dnubiet u hu itini oċeanu ta' ħniena. Dik hija l-verità. Kbir kemm hu kbir id-dnub tiegħi, qisu taqtira maħmuġa f'oċean nadif. Ma jagħlaq il-bib lil ħadd il-Mulej jekk ma nagħlqux jien stess għalija nnifsi. Allura anki aħna l-aħwa noqogħdu attenti għax anki aħna għandna l-muntanja Tabor tagħna. Għandna l-muntanja Tabor ta' żewġ imwejjed tal-mejda tal-kelma u l-mejda tal-ġisem u d-dem ta' Kristu. Jista' jagħti l-każ li niġi u qisu ma ġara xejn. Tajjeb. Imma jista' jkun li niġi u ngħid tajma għall-irwieħ. Għandna l-muntanja tal-ħniena ta' Alla. Mogħtija lilna b'mod infinit, divin, etern, minni jiddependi jekk dik il-ħniena tidħol f'ħajti. Ma timmaġinaw x'don għandna u jiena l-Mulej nista' ngħidu ma jinteressanix. Paċenzja. U l-Mulej jistenna. Għalhekk l-aħwa nagħmlu kuraġġ ta' ma nħallux l-umanità dgħajfa imċaftra tagħna tbeżżana. L-umanità dgħajfa tagħna hija l-maxtura fejn il-Mulej jixtieq jitwieled. L-umanità tiegħi, l-istorja tiegħi Fader għax ma tax qalbi. Il-Mulej qed iħabbad biex jidħol. Għalleh ħajjiġi.
Il-mulej mhux ħajġi biex jiġġudikana. Però kull jum jistedinna isimgħu il-vuċi tiegħi. Għalhekk nagħmlu kuraġġ l-aħwa. Inħarsu dejjem lejn Ġesu, speċjalment fl-Ewkaristija. U meta nkellmuh u nferraw il-weġat tal-qalb tagħna f'dan is-santwarju hija xmara ta' weġat, xmara, u l-Madonna tgħidilna hawnhekk hawn xmara tal-imħabba, tal-konsolazzjoni. U l-mulej tgħidlek taqtax qalbek jien qiegħed miegħek. Nitolbu mod partikolari għal dawk li bħalissa għaddej minn mument ta' diffikultà, ta' kriżi, ta' mard, problemi familjari. Ħalli jsibu min jgħinhom jersqu lejn ix-xmara tal-konsolazzjoni, mhux lejn in-nar tal-għejra u d-diviżjoni. Nersqu ħalli tagħtina sħaba ta' dawl, mhux is-swidijiet tan-negattività. Kuraġġ dejjem l-aħwa, kun infaħħar Ġesu Kristu. Inqob il-wieqfa ħbieb u flimkien nitolbu il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, missier li jista' li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx f'mulej wieħed Ġesu Kristu. Iben waħdini ta'Alla. Nisem il-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, la veru minn Alla veru. Nissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedwin u għal-fidwa tagħna. Bħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Sant, Marja Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina, bagħata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum għamin bejn l-wiet skont il-kodba mqazz. Tella s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel il-ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Sant mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li ma jum weġġaħ l-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem b'fom mill-profeti. Jisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, stqarma mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, stenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Impoġġu t-talb u x-xewqa tagħna fi ħdam il-mulej. Aħna li ġejna hawnhekk qudiemu u li aħna nemmnu fih bħala s-Salvatur u l-għajnuna tagħna. Nitolbu għall-Knisja din il-komunità ta' dawk li jemmnu sabiex il-membri tagħha, aħna membri tagħha, nkomplu nwasslu l-kelma ta' Ġesu lil kull persuna li niltaqgħu magħha. Nitolbu ismana. Nitolbu għaż-żgħażagħ Maltin u Għawċin li jinsabu l-Portugal mal-Papa għaċ-ċelebrazzjonijiet tal-Jum Dinji taż-żgħażagħ sabiex jarfu verament li fi Kristu isibu l-vera ferħ u l-paċi tas-sew. Nitolbu għall-mexxejja ta' pajjiżna biex jaħdmu verament għal paċi bejn il-bnedmin u għall-mexxejja tal-pajjiżi li għandhom responsabiltajiet mondjali biex jaħdmu ħalli jieqfu l-gwerer u tikber il-paċi bejn il-popli u n-nazzjonijiet. Nitolbu għalina l-kol sabiex narfu, nażlu żmien li fih nistgħu ninaqdu mal-mulej fit-talb, fil-meditazzjoni, fl-Ewkaristija u fis-sagrament tal-qrar biex nisemgħu dejjem il-vuċi tiegħu. Nitolbu l-mulej bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu ħalli jbierek il-familji tagħna, jagħti l-għajnuna lill-morda u lill-persuni li jduru bihom. Nitolbu isma'. Nieqfu għal ftit sekondi l-aħwa u kull waħda u kull wieħed minna jippreżenta l-mulej bl-interċessjoni ta' Marija l-intenzjoni personali tagħna. F'ġeħim ħabtek mulej Alla tagħna ilqa' it-talb u l-intenzjonijiet tagħna u għenna biex ħajjitna tkun dejjem imdawla bid-dija ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
Imbierek int mulej alla tal-ħolqien kollu, għax fi tbijek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal-dejjem. Imbierek int mulej alla tal-ħolqien kollu, għax fi tbijek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek. Il-qana mulej alla tagħna u mlunitum qudiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej neħżonikom u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Qaddes mulej id-doni tal-ħobs u imbit li qed nofrulek fġieħ it-trasfigurazzjoni glorjuża ta' ibnek il-waħdini. Bid-dawl tas-sebħ tiegħu naddafna minn kull teba ta' dnub bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewaw xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħaj bi Kristu Ġesu Sidna. U wara l-glorja tiegħu quddiem xhieda magħżula u mela bdija qawwija u sabiħa il-ġisem ta' bniedem li kellu bħalna. Biex is-salib ma jkunx ta' tfixkila għad-dixxipli u biex juri li fil-ġisem kollu tal-Knisja kollha kella sseħħ fil-milja tagħha il-glorja tal-aġeb li deret tiddi fir-ras tagħna Kristu innifsu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-ard u bla qiegħda ntennu l-kobor tiegħek waqt li ngħidu flimkien qaddis. Mulej Alla ismu. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirit tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġerat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu bixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej xandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u raddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jgħaqqadna f'ġisem wieħed li jiena nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna, qrabatna, ħbiebna, benefatturi tas-santwarju
li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija, l-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Ġwan Bosco u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu kif għallimna u ridna namlu li bentalla għas salvazzjoni tagħna, missierna li jinti fis-smewli. Qaddis ismek. Tiġi salvna ikkun li trid inti kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina aħfrina dnubitna bħalma naflu l-minnaħati għallu u taħannix tiġri isteħlisna minn deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba ħridek il-paċi fi żmienna bejnietna fil-familji tagħna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Għana nistennew nittamaw lejna u l-miċja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apposti tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li intrid fija inti tgħixu s-saltana għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Għatina paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħal. Il-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu ntajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisti meħtiti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-komandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu il-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħenni naħna li mistidna għall-ikla tal-ħaruf, mulej. Taħt is-safti, zdejt bis-kelma waħda u ġisem ta' Krist għaris għal-ħajja dejjem. Dal
nkomplu bit-talba tal-kwindiċina. Illum jaħbad is-sitt jum u nirriflettu fuq Marija il-ħarufa bla tebba, dik li tatna il-ħaruf divin, kif ngħidilna s-saċerdot f'kull quddiesa. Dan hu il-ħaruf ta' Alla. U l-Knisja tal-Orjent titlob u tirrifletti b'dan il-mod. Fil-waqt li tarak imdendel mas-salib, ħaruf u raj, il-ħarufa li nislitek titniet, maħbub ibni, kif tinsab imdendel fuq salib, u ħajja bla tmiem. Kif ġew imsamra mill-ħżina jdejk u riġlejk, u verb, u kif int xerrid demmek, ja sultan. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nejdu fl-imkien din il-ġegolatorja, o Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti bint, inti l-arusa tal-qaddisa Trinità. Mela lilek u Marija, aħna nagħtu kull foħrija, sabiex miegħek imħennija ingawduk għall-eternità. Nitolbu. Itqarbina bl-ikel tas-sema mulej, tbiddilna fi ġbija ta' dak li jint rid turina d-dija tiegħu, fit-trasfigurazzjoni glorjuża ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Għandi żewġ avviżi importanti, kif tafu issa l-festa ta' Santa Marija qiegħda toqrob, u għalhekk qed nagħmlu appell għall volontiera biex nhar il-ħamis li ġej fis-7 ta' filgħaxija jiġu biex jgħinu ħalli jsir l-aħħar tindejf u ħasejl tas-santwarju. Imbagħad ukoll għandna bżonn il-volontiera għal ħadd. Il-ħadd li ġej mhux għada bħal għada 8 ijiem sabiex jgħinuna il-ħadd filgħaxija 13 ta' Awwissu sabiex jgħinuna ħalli npoġġu narmaw it-suntier għal velja ta' Santa Marija. Siġġijiet sejrin impoġġuhom il-ħadd bil-lejl biex ma nlaqtux dak ix-xemx ta' filgħodu u għalhekk ix-xogħol biex nirranġaw u narmaw it-suntiera għal velja tal-Assunta ikun il-ħadd fis-6 ta' filgħaxija. Nagħmlilkom appell għal velja tal-Għid tal-Assunta. Kienet xewqa tal-Papa il-Qaddis Ġwanni Pawlu II li fis-Santwarju Marjani lejliet il-festa tal-Assunta l-insara jinġabru biex jitolbu fl-imkien. Ilna l-aktar minn 25 sena ssir din il-velja, anke fi żmien tal-Covid saret ġewwa. Walhekk inħeġġiġkom biex tiġu kun hawn is-siġġijiet il-postijiet għal kulħadd, il-velja tibda lejliet Santa Marija jiġifieri it-tnejn 14 ta' Awwissu fit-8 ta' filgħaxija. Kun hemm mumenti ta' kant, salmi u il-quddiesa tal-Għid tal-Assunta. Imbagħad wara l-quddiesa tal-velja jitkompla ġifieri mill-10 il-quddiem jitkompla lejl adorazzjoni quddiesa oħra f'nofs il-lejl. Għandna wkoll ringrazzjament lilkom mill-Little Sisters of Difpur għal ġabra sabiħa ġeneruża li għamiltu propju nar il-ħadd li għadda li laħqet is-somma ta' 1,456 euro. Huma jirringrazzjawkom u jżommukom fit-talb tagħhom. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier
u l-Iben u l-Ispirtu Santu morru wibqgħu dejjem fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr lill-Alla. Il modesta Piru.